Raġel li allegatament kien jonfoq 7,000 euro fix-xahar fuq id-droga kokaina ingħata sentenza ta' priġunerija u ġie ordnat jagħmel programm ta' riabilitazzjoni wara li ammetta li wettaq serqa vjolenti minn ħanut tal-merċa fil-Gżira. Wahid Żammit ta' 37 sena minn Santa Luċija ġie akkużat b'serqa aggravat bi vjolenza u li żamm kontra l-volontà tagħha lil kaxxiera tal-ħanut u kkawżala biża' li tintuża l-vjolenza fuqha. U kien akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuqu f'Lulju ta' din is-sena meta tressaq b'akkużi separati. Fil-qorti ġie spjegat li jumejn ilu l-pulizija ġiet informata b'hold-up fil-ħanut in kwestjoni. Minn hawn il-pulizija ġabru filmati mill-kameras tas-sigurtà fejn ġie identifikat is-suspettat u sussegwentament ġie arrestat il-ħadd. U mifhum li l-motiv wara s-serqa kien biex l-imputat jiffinanzja l-vizzju ta' droga illi skont sorsi li tkellmu mal-Malta Today ilaħħaq is-7,000 euro fix-xahar. Żammit li ma jaħdimx ammetta l-akkużi kontrih. Il-qorti tagħtu sentenza ta' sentejn ħabs u multa ta' 500 euro. L-imputat poġġa taħt ordni ta' trattament ta' 3 snin u ġie ordnat jirritorna l-flus li seraq fi żmien 6 xhur. Żagħżugħ li kisser il-windscreen tal-karozza ta' sieħbu fatta tpattija u anki seraq xi affarijiet li kellu fiha ingħata sentenza ta' 18-il xahar priġunerija. Il-każ seħħ fit-30 ta' Lulju fit-3 ta' filgħodu f'San Pawl il-Baħar. L-imputat Ħasam Samuel Eżeldin, Malti ta' 24 sena minn San Pawl il-Baħar, ammetta li kisser il-windscreen tal-karozza ta' TBMW u li seraq tablet u fwieħa b'valur ta' 150 euro biex ipattija lil sieħbu. U ġie akkużat li wettaq ssara volontarja fuq proprjetà ta' ħaddieħor, serq aggravat u anke li kisser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kienu natawlu f'każ ieħor waqt li kien fuq probation ta' 3 snin. L-akkużat ammetta meta ġie arrestat u kkonferma l-ammissjoni tiegħu fil-qorti wara li anke ngħata ħin biex jaħsibha.